Maħtik fil-botti, tbissem fil-kwiet, titħakli bis-serqa, saħartni biskiet. Wayne Farrugia huwa kittib żagħżugħ tal-lirika, student tal-Malti u librar. Wayne jikteb il-lirika għal Bernie and Pod u Extend u fir-rokna li jmiss se jaqsam magħna xi ħsibijiet dwar kif qiegħed il-kliem għall-mużika. Il-ħiliet speċjali li għandek bżonn biex tkun tista' tikteb il-lirika, għandek bżonn żewġ ħiliet partikolari, għandek bżonn ħila lingwistika u ħila akustika. Ħila lingwistika għaliex inti tkun kapaċi taqbad il-lingwa u żżewwiġha mal-versi. U akustika għaliex inti dejjem tittisma' mal-mużika u tissinkronizza mal-lirika. Il-lirika importanti għaliex meta inti qed tikteb tkun qiegħed mhux biss tara il-kelma imma wkoll tismagħha għaliex jekk ma tismaħħiex il-mużika inkella ma tissinkronizzax kif suppost. Jekk ħanibdew mill-lirika, hemm proċess naqa' twil mhux ħażin. L-ewwel ħaġa li trid tiddetermina hija t-tema se tikteb dwarha. It-tema jekk dwar l-imħabba, dwar in-natura, dwar problemi soċjali. Imbagħad trid tiddetermina wkoll l-għażla tal-vers. Jekk hux ottonarju, jekk hux vers ħieles, jew hux endekasillabu, jekk għandek vers ħieles jew ottonarju, il-kompożitur ikun aktar ħieles dwar x'tip ta' mużika għandu juża, jekk hux mużika leġġera, mużika aktar ġovanili. Jekk ħajuża aktar vers endekasillabu, l-vers endekasillabu ikun aktar normalment vers aktar solenni, vers aktar kajman. Wara l-għażla tal-vers imbagħad ikun bżonn li tagħżel ir-rima. Ir-rima wkoll illi biha tkun tista' tirrima kelma wara l-oħra. Wara dan imbagħad tagħżel l-għodot letterarji, il-metafora, l-personifikazzjoni. Wara li tikteb l-ewwel abbozz, inħalliha toqgħod u mbagħad wara l-ewwel abbozz nagħtiha lill-kompożitur biex hu jkun jista' jikkomponi l-mużika. Jekk ħanibdew mill-mużika, il-kompożitur ikun aktar ħieles fl-għażla tal-mużika, però mbagħad jiena bħala kittieb tal-lirika nkun irid nadatta eżatt ma' dik il-mużika. Kollaborazzjoni li kelli fl-2014 kienet ma' maestro partikolari illi staqsini biex nikkomponilu xi innijiet kemm dawk devozzjonali u anke innijiet brijużi. Ikkomponejt il-lirika u mbagħad ikkompona l-mużika għaliha. Wara dan kelli kollaborazzjoni wkoll mal-Bernie and Pod, illum huma grupp rinomat bħal pereżempju ktibna wkoll Intu jien dal-miliet, ktibna wkoll Ħelwa tal-Għaġeb flimkien u wara mbagħad ikkollaborajt ukoll mal-Extend. Extend li huwa grupp illum rinomat ukoll fi żmien anke ta' snin 80 u llum ukoll għadu jinsab fostna bħala grupp partikolari illi għadu jikkomponi sal-ġurnata tal-lum. It-temi l-iktar li niktab dwarhom huma l-imħabba, il-qerda tal-ambjent u wkoll il-problemi soċjali. Jiena bħala studjuż ukoll tas-soċjoloġija dejjem jolqtuni il-problemi soċjali, allura rrid inżewweġ dak li hu lingwistiku u letterarju mas-soċjoloġija.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.